Il-Gvern xtara 169 sodda ġdida li se jitqasmu fid-djar tal-anzjani li fihom hemm sodod tal-Gvern. Dan l-investiment ta' ftit anqas minn 270,000 euro se jkompli jfisser aktar komdi tal-eluf ta' anzjani li bħalissa din jgħixu f'dawn ir-residenzi. Illum qegħdin inħabbru investiment ta' 700,000 investiment kapitali fil-homes tagħna. Aħna nemnu li jekk Malta qiegħda tgħix is-suċċess, l-anzjani fil-homes tagħna jridu wkoll jgħixu dak is-suċċess. U allura qegħdin nagħmlu dan investiment, xtrajna 169 sodda b'investiment kapitali ta' 265,000 illi permezz tagħhom qegħdin inbidlu sodod antiki. Kompla jispjega li dawn is-sodod moderni u siguri se jieħdu post sodod mekkaniċi u domestiċi li wħud kienu ilhom hemmhekk aktar minn 30 sena jintużaw mir-residenti. Uħud mis-sodod li qegħdin inbidlu kellhom 30 sena. Meta l-Onorevoli Freddy Mikallef fl-1987 fetaħ din id-dar, dak iż-żmien kienu tajbin u ġodda. Illum dawn huma sodod ta' 30 sena. Qegħdin inbidluhom biex nagħmlu sodod elettroniċi biex permezz ta' dawn is-sodod elettroniċi l-anzjani tagħna jkunu jistgħu jgħixu iktar komdi, iktar b'mod komdu u allura jtejbu l-livell tal-għejxin tagħhom. Apparti li se jkunu għadin jaqdu aħjar il-bżonnijiet tal-anzjani b'dipendenza għolja, dan l-investiment se jiffaċilita wkoll ix-xogħol u l-istrapazz li għandhom dawk li jieħdu ħsieb l-anzjani. Dan l-investiment huwa parti minn katina ta' aktar investimenti li laħqu 700,000 euro. Fost l-investimenti kollha li saru hemm sistemi elettroniċi ġodda b'investiment ta' 90,000 euro fid-dar taż-Żejtun. Servizz ta' Wi-Fi aktar effiċjenti fir-residenzi kollha, żiedu s-sistemi tal-arja kundizzjonata u nfetaħ ukoll ħanut tax-xahar ġdid fid-dar tal-anzjani tal-Imtarfa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.